Inawgurata Multi Sensory Room fiċ-Ċentru ta' Matul il-Jum għall Persuni b'Diżabilità fl-Imtarfa. Dan l-investiment mill-Aġenzija Support u minn ħbieb tal-Aġenzija Support ser joffri servizzi ta' rilassament b'terapija bbażata fuq 4 minn 5 sensi: il-viżiv, is-smigħ, ix-xam u li wieħed iħoss. Il-Multi Sensory Room hija mamra b'faċilitajiet fosthom banju għal tal-apposta, illi ser joffri serħan lill-għadam u l-ġogi u jista' jintuża wkoll minn persuni b'diżabilità li għandhom nuqqas ta' mobilità. Apparti minn hekk, il-140 klijenti li huma miż-żewġ ċentri ta' Matul il-Jum fl-Imtarfa u fil-Lino Marija jistgħu jużaw siġġu għal tal-apposta u faċilitajiet oħra li jgħinuhom jirrilassaw f'ambjent kalm. Michelle Burch, li hija occupational therapist fl-Aġenzija, qalet li l-faċilitajiet il-ġodda ser jgħinu lil ħafna nies. Hawnhekk għandna diversi affarijiet fejn il-klient jista' jibbenefika minnhom, eżempju għandna l-hammock bath, għandna wkoll il-rocking chair, għandna dwal differenti, nużaw aromas differenti wkoll. Il-klient bażikament iħossu iktar kalm f'din il-Multi Sensory Room. Irremarkat kif kamra ta' din ix-xorta hija ta' għajnuna kbira għal individwi li għandhom imġiba kemm xejn diffiċli. Adelina Pizzani, li hija omm u membru attiv fl-aqda ħbieb Aġenzija Support, esprimit is-sodisfazzjon tagħha mill-ġid li ser joħroġ minn din il-kamra. Bħala ġenitur nieħu pjaċir li avvanzajna l-qoddim. Dan il-tip ta' bat huwa terapeutiku u ġid joħroġ minnu għax it-tfal tagħna ma tantx għandna ċans fejn nagħmluhom therapy as such li fiċ-ċentru wkoll isir it-therapy ħaġa sabiħa. Għalhekk ġifieri nieħu pjaċir li minna għalmenu ħareġ xi ħaġa ta' ġid għal kulħadd. L-inawgurazzjoni saret mis-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Etnia Ġusde Ċelis, fejn spjega kif faċilitajiet ta' din ix-xorta qegħdin jgħinu lil dawn in-nies jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.